Inti darba konti għad job end, jisimma Gianni and Friends. Sewa. Jider li għandek ħafna friends. Iva. Kemm jiċċarġjawlek flus fis-sija biex jissapportu joqogħdu fil-preżenza tiegħek? Għanzin ħalasum jien. Għanzin intijom. Ma jkun rridu xej untijom. Għajdom għax ħaqkom. Ġan, il-wol tal-ġenitori tiegħek huwa li jigwidaw it-tfal tagħhom bl-għażla tal-karriera fil-ħajja sewwa. Il-ġenitori tiegħek x'kienu qed ipejpu meta qalulek isma' kompli kanta bin ibni, kompli l-kitarra, kompli mur il-Eurovision. Għat maqablu. Fl-aħħar riċerka li għamilna, sewwa sibna li kull min iqabbad lilek biex idoqqilhom fit-tiġ, daw jispiċċaw jonfqu 75% iktar fuq xorb. Issa inti kemm biħsiebek tagħti kumpens lura lil RIS tal-li ġelt il-mistednin jixxorbu l-alla u nofs ekstra biex jinsaw id-dwejja li qabbadhom. Fir-realtà, dak wara 5 snin jiġi applikabbli. U fej soltu ndoq tiġi tiegħna ma jdumux 5 snin biż-żewġi. Ġan, l-imsida ilhom sentej ranġaw it-triq ħabba konġestjoni ta' vixri fil-pajpijiet ta' drenaġġ ta' kull nhar ta' sibt. Biex neħilsum il-problema tista' tgħidilna meta bewet ieħor għamt komedja li twaqfu l-programm Gianni u Wendy u tħallu l-semmija tagħkom bikwietom. Nkellem il-management biex nara meta din il-problema tissolva. Mill-flus kollha li ġemmajt mill-karriera tiegħek, kemm infaqt minnhom tobba u pirmli biex tfejjaq l-STDs? Mux ħafna, ma investejt ftit. Għax tibżali, t-pollixjat, ma daw mux ħalla ta' flus ma dawk investiment. Agreed. Sfortunatament il-passat mux garanzija tal-flus, u ma investiment.